Dan huwa Viktor Attart li llum jgħod 80 sena. Meta sar l-istrajk ġenerali ta' 28 ta' April tal-1958 bħallum 64 sena, Viktor kien ħaddim tat-Tarzna u kellu 16-il sena. Huwa qalilna kif il-General Workers Union kienet sejħet għal strajk ġenerali wara is-sensji mill-Gvern Ingliż fit-Tarzna. In-nies il-folla ma kienx hemm ftehim ta' xejn, imma taf inti jkun hemm kbira u kulħadd tal-bilt. Tħana bil-mixjiet li għal-bilt, ma Malsa kien l-ġulura ġew il-polizija, tajna mitla tal-Cold Store, kuħat titfall ġebel u jagħmel, dawk jiġru il-polizija warajna. Qabel dawn l-irvellijiet fl-aħħar ta' Diċembru tal-1957 mill-Parlament Malti għaddiet ir-riżoluzzjoni Break with Britain. B'din ir-riżoluzzjoni il-Gvern Malti dakinhar immexxi mill-Prim Ministru Don Mintoff rid li jinħall minn mal-Ingliżi wara li fallow in-negozjati tal-integration. Dan hekk kif l-Ingliżi bdew jagħtu is-sensi flekk imsejħin round down. U hekk żgur il-Maltin ma kinux se jgawdu mill-istess drittijiet li kellhom l-Ingliżi. Jiem qabel dan l-istrajk ġenerali, il-Gvern ta' Mintoff irriżenja. Viktor Attart spjegalna kif il-ħaddiema u l-familji Maltin kienu mxebbajn. Ma bħala nazzjon l-Ingliżi ma kinux jismawna, mhux il-Baħrin jew da. Il-Gvern Ingliż bħala nazzjon, mhux bħala individwi. Ma konniex smari. Attart spjega magħna kif in-nies mill-Kottoniera, minn Ħażabbar u minn Ħalluqa bdew tilgħin lejn il-belt, iżda twaffqu mill-pulizija u niżlu lejn Kordin u Bormla. Kemm qed nimbormla qedlek. Għalu kistru l-asta ta' Ħaltarxien. Jew ta' Ħażabbar waħda minnhom għax dat-tlieta kienu tkissru. Wara din il-ġrajja, Viktor Attart spiċċa arrestat u weħel xahar ħabs. Dan minkejja li qabel is-sentenza huwa inżamm xarej arrestat. Irrakkonta magħna kif l-għada tal-irvellijiet huwa mara x-xogħol iżda ftit wara ġew għalih uffiċjali tas-CID u ħaduh lejn id-depow. Xi ta' bil-lejl għal-ewwejja niftakar kien ċertu spettur ġiġi. Għal-ewwejja ħammorru għattajja ħanitlaq mel-essa. U xina fermajt. Għatlu nistammu serjen, għalli fejtmu, għalli għodem, għalli sadmu. Għaduna Kordin. Huwa qalilna li ma jiddispjaċiħx ta' dan minħabba li hu flimkien ma' oħrajn iġġieldu għal-ħelsien ta' pajjiżna. Għetlek għat għandi 16 sena u sejba esa avventura. Imma għat ma d-dispjaċini għanqas. Bli għamilt, għanejda għibini. L-isem ta' Viktor Attart u ta' oħrajn għaddu imnaqqax fuq il-monument li hemm fil-pjazza ta' Raħal Ġdid.